Jinqabad bil-fatti, id-deputat Laburista Glenn Bedingfield naqas milli ħallas it-taxxa għal diversi snin bil-ġurnal In-Nazzjon jippubblika wkoll provi li konfermaw dan kollu. Sorsi li fil-jiem li għaddew tkellmu ma' dan il-ġurnal żvelaw kif Bedingfield ma ħallas fil-ħin stipulat it-taxxa snin 2011 u l-2012 u anke l-2015, 2017 u l-2018. B'kollox l-ammont dovut lill kummissarju tat-Taxxi Interni huwa ta' 5,627 euro f'taxxa u 1,618 euro f'interessi addizzjonali. Jirriżulta li l-Kummissarju tat-Taxxi Interni ressaq il-każ quddiem il-Qorti tal-Maġistrati fit-30 ta' Jannar li għadda fejn għamel ukoll avviż ta' talba l-ħlas sena b'sena mill-2011 il-qudiem. Skont il-fatti li ġabar il-ġurnal In-Nazzjon, l-ammont totali dovut mid-deputat Laburista Glenn Bedingfield huwa ta' 7,245 euro, inkluż it-taxxa addizzjonali u l-interessi. Il-Kummissarju tat-Taxxi Interni wissel lil Glenn Bedingfield biex iħallas is-somma dovuta fi żmien 15-il ġurnata. Dan ta' Glenn Bedingfield mhuwiex l-unika każ imbarazzanti li kellu jiffaċċja Roberta Bela fl-aħħar xarejn f'perjodu li fih kompla jnaqqas mill-popolarità fost l-elettorat. Fil-fatt apparti t-taxxa dovuta minn Glenn Bedingfield, Abela għad għandu wkoll il-każ serju tal-pool illegali tal-Ministru Jinborġ u anke ċets ta' Rosin Kutajjer li fihom hemm provi li hi ħadet rigali mingħand in-negozjant Jorgen Fenek fil-waqt li ftaħret li bħal sħaba lesta titħanżer.